Ġew approvati 10 emendi ġodda fil-Parlament bi prinċipju wieħed li l-użu tal-kannabis jibqa' responsabbli lejn il-persuna li tagħmel użu minnha u lejn kulħadd. Fil-fatt issa l-awtorità dwar l-użu responsabbli tal-kannabis l-AROK ingħatat seta' akbar li tagħmel infurzar aktar b'saħħtu. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ingħata elenku ta' dan il-qafas leġislattiv fost l-oħrajn bħarsin aqwa lil minuri. Fost l-oħrajn inġib l-eżempju f'każ li jinstabu persuni taħt l-età fil-faċilitajiet tal-assoċjazzjonijiet liċenzjati mill-AROK. Hemm il-multa issa żdiedet b'10 darbiet għal 10,000 euro. Dan minbarra li l-assoċjazzjonijiet ma jistgħux ikunu f'distanza ta' inqas minn 250 metru minn faċilitajiet sportivi, skejjel, klabs u ċentri taż-żgħażagħ. Il-kap eżekuttiv tal-AROK Joey Renovella spjega li l-użu tal-kannabis jista' jsir biss f'postijiet privati u manduqati kkawża inkonvenjent lil ġirien fost l-oħrajn bl-irwejjaħ. Kien għalhekk li waħda minn dawn l-emendi tikkonsisti fi free phone fejn il-pubbliku jista' jċempel u jagħmel l-ilmenti tiegħu. Intqal li minkejja dan il-free phone ilu jaħdem biss ġimgħa u nofs, diġà saru 10 ilmenti u l-AROK intervjeniet immedjatament. Koordinazzjoni mal-Pulizija Eżekuttiva għali l-AROK ħolqot free phone 8288 fejn wieħed jista' jċempel sabiex kemm jirreġistra l-element tiegħu u anke sabiex ikun jista' jeduka ruħu dwar x'miżuri jista' jieħu sabiex verament ikun responsabbli fl-użu tiegħu. Minn hemmhekk f'każ tal-ment l-awtorità tkun qiegħda tinvestiga l-każ tkun qed tibgħat ittra edukattiva lil dak il-persuna fil-konfront jew ikun sar l-ilment sabiex tħeġġu jersel quddiem ħalli naraw kif nistgħu nsibu soluzzjoni amikevoli bilan ġustu eku ħalli fil-waqt li jibqa' jgawdi dritt tiegħu però dan jagħmlu b'rispett u b'sens ċiviku lejn il-neighbors u t-terzi persuni. Il-kap eżekuttiv kompla jispjega li 3,000 membru fl-assoċjazzjonijiet b'età medja tkun ta' 30 kienu u se jibqgħu anonimi. Pass-solt emenda ġdida li daħlet fis-seħħ se tkun qed tara li r-reġistru tal-membri ma jistax jingħadda lil xi ħadd fl-ebda ċirkostanza. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg sostniet li 22 miljun u 800,000 żagħżugħ u żagħżugħa fl-Ewropa jużaw il-kannabis. U kien għalhekk li dan il-Gvern fl-2021 għamel din ir-riforma biex mhux niglorifikaw il-kannabis, imma min irid jagħmel użu minnha għandu l-mezzi legali biex jagħmel dan. 3 snin wara ħassejna li issa l-awtorità għandha aktar esperjenza u rajna realtajiet li feġġew fis-soċjetà kien fid-dmir tagħna bħala gvern illi nagħmlu dawn l-emendi sabiex inkomplu nsaħħu din ir-riforma u l-lan tagħha hija dejjem li nipproteġu lis-saħħa pubblika iżda aktar minn hekk nassiguraw li ma jkunx hemm promozzjoni tal-kannabis.